U interessanti kif fis-silta tal-Evanġelju li għadna kif smajna li is-silta li tiftaħ l-Evanġelju skont San Matteo bil-kelmiet ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu qalb il-ħafna ismijiet li smajna il-kelma nissel jew nisel jew tnissil insibuha għal aktar minn 40 darba. F'din is-silta hemm l-istorja ta' tnissil ta' ġenerazzjonijiet differenti li waslu fl-aħħar mill-aħħar għat tnissil ta' Giuseppi, ir-raġel ta' Marija li minna twieled Ġesù bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. I storja sħiħa ta' tnissil li torina it-triq illi twassal sa' qrib Ġesù. Bid-differenza li fl-aħħar nett dak li jitwieled Ġesù mhuwiex frott ta' dan il-proċess kollu li nkun għadna kif smajna. Immu frott tal-ħidma tal-Ispirtu Santu. Għaliex tolqotni ħafna din il-kelma tnissil li kifet nisimawa b'xi forma jew oħra f'din is-silta l-aktar minn 40 darba. Għaliex nara ta' valur speċjalment din is-silta li naqrawha meta qed niċċelebraw it-twelid tal-Verġni Mqaddsa Marija. Kif nafu it-tnissil mhuwiex it-twelid, it-twelid iseħħ xhur wara t-tnissil. U għalhekk li fil-fatt niċċelebraw is-solennità tat-twelid ta' Marija fit-8 ta' Settembru, 9 xhur wara is-solennità tat-tnissil tagħha l-Immakulata Konċezzjoni. L-insistenza fuq it-tnissil fl-Evanġelu tal-lum jurina li m'għandux ikun kelma li jużaw ħafna l-lum tabu li titkellem fuq il-ħajja li tibda ma' tnissil. Kultant issib minn qisu jibża jgħidha din jew min irid iwarraba fil-ġenb. Imma l-Evanġelju ifakkarna għal-aktar minn 40 darba li m'għandniex nibżgħu ngħiduha li l-ħajja tibda ma' tnissil. U x'messaġġ hu dan għalina llum? Li mill-Immakulata Konċezzjoni, jiġifieri t-tnissil ta' Marija, għat twelid ta' Marija, il-festa li qed niċċelebraw, ċelebraw fit-8 ta' Settembru llum qed niċċelebrawha anki b'solennità f'din il-Knisja, hemm mixja ta' ħajja. Fit-twelid ta' Marija deret fid-dinja din it-tarbija, imma il-ħajja tagħha bdiet xhur qabel fit-tnissil tagħha. Għalhekk l-Evanġelju tal-lum u qabel xejn innu tal-ħajja. Bl-enfasi tiegħu fuq it-tnissil fakkarna li t-tnissil u l-bidu tal-ħajja umana u li l-ħajja umana li nilqawha fit-twelid hija għażiża mill-mument li titnissel għax dak huwa l-ewwel waqt tagħha. Il-festa tal-lum tfakkarna fit-twelid ta' dil-lom li minnha mbagħad twieled Ġesù is-Salvatur tagħna. Twelid u esperjenza ta' ċelebrazzjoni, ta' ferħ, kif tista' tgħid il-familja ta' Marija li qiegħda hawnhekk magħna. U għalhekk aħna nfakru it-twelid ta' Marija bil-ferħ kif għedna fl-imkien fis-salm nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Nifirħu b'din omm il-ħajja li magħha hemm marbuta l-ozza tal-ħajja. F'Malta din il-festa hi okkażjoni ta' feħ speċjali għax hemm rabta kbira ta' din il-festa ġifieri t-twelid ta' Marija ma l-istorja ta' pajjiżna. Għalhekk fil-fatt minn din is-sena
wara talba tal-isfijiet il-festa tal-vittorja bdiet tiġi ċċelebrata bħala solennità, jiġifieri tot mal-akbar festi fil-ħajja tal-Knisja. Aħna insejħula l-vittorja għax tfakkarna fir-rebħa li għamlet Malta fl-assedju l-kbir tal-1565 kif ukoll fl-assedju tat-tieni gwerra dinjija wara li kien hemm talb ħerqan lill-Omna Marija. Kienet essenzjalment ir-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt u fuq it-teddida tal-mewt. Il-Knisja f'Malta dejjem tfakkar bozza din il-protezzjoni ta' Marija fil-mument tal-prova. Marija għalhekk tfisser rebħa u Marija tfisser ir-rebħa tal-ħajja. Idik l-om speċjali illi tana Ġesù biex tipproteġina. Imma wkoll biex turina kif ħajjitna ngħixuha tassew b'mod sabiħ u nkunu rebbieħa. Għalhekk il-vittorja hija l-om li tipproteġina u hija l-om li turina kif ħajjitna tkun tassew ħajja ta' rebħa. Kull meta nħarsu lej Marija, aħna narawha om rebbieħa. Mhux biss għax il-om li tidħol għalina, imma wkoll għax il-om li turina kif għandna ngħixu biex ħajjitna tkun tassew rebbieħa. Jekk f'Marija naraw ir-rabta tagħha mar-rida ta' Alla, l-umiltà, il-ġenerożità, il-qadi tal-oħrajn, il-maħfra, il-fedeltà, jitfakkarna li dawn huma dejjem rebbieħa. Ukoll meta tiltaqa' ma' tbatija u tfixkil għax tgħix bħala. Kultant jista' jgħaddilna l-ħsieb anke influenzati minn nies oħra li r-rebħa f'ħajjitna hi meta aħna nfittxu lil nfusna, meta nkunu komdi aħna, meta nagħmlu li jaqblilna, meta jirnexxinna mpattuha lil min jagħmlilna d-deni, meta l-oħrajn jaqduna, meta ta' madwarna japprovaw dak li aħna nagħmlu. Imma Marija tfakkarna li mhux hekk. I turina li r-rebħa vera mhijiex għax l-oħrajn jaqblu magħna, jew għax aħna magħhom. Mhijiex għax l-oħrajn ta' madwarna japprovaw dak li aħna nagħmlu. Ir-rebħa ma tiddependix fuq il-kunsens tal-oħrajn, imma fuq it-tajjeb li minnu nnifsu rebbieħ. Kull darba li nażlu t-triq ta' Marija, qed nażlu t-triq rebbieħa. U nistedinkom għalhekk biex illum din il-festa għażiża tal-Vittorja, din il-Knisja ddedikata lilha, lil Marija nagħmlula dawn iż-żewġ talbiet speċjali. Nixtieq li nagħmilhom propju fil-quddissa tal-lum u nistedinkom biex flimkien nagħmluha nagħmlu dawn iż-żewġ talbiet lil Marija. L-ewwel nett nitolbuha li aħna li qed niċċelebraw it-twelid tagħha nożżu dejjem il-ħajja. U nożżuha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmim naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. U t-tieni nitolbuha l-Marija li jitejna niskopru dejjem aktar it-triq rebbieħa fil-ħajja tagħna billi ngħixu dawk il-valuri li jgħixu tiegħi. U nkunu konvinti li din ir-rebħa vera li tagħmlilna ħajjitna ħafna isbaħ u twassalna mbagħad ar-rebħa finali magħha fis-sema. Nitolbu lil Marija tidħol għalina hi li om il-ħajja u hi li om rebbieħa.